Fit-trami bawta lill-Ministeri kollha ftit tal-jimilu biss mill-Ministeru tal-Finanzi jmexxi minn Tonio Fenek intqalilhom illi huwa neċessarju li l-Ministeri u d-Dipartimenti tal-Gvern kollha jinaqsu mill-ġdid min-nefqiet tagħhom. Din hija t-tieni darba din is-sena li l-Gvern qed ikollu jnaqqas in-nefqa tiegħu għaliex mhux ilaħħaq mal-miri finanzjarji li stabbilixxa huwa stess. Dan it-tnaqqis ser jkun qed jolqot oqsma bħal-edukazzjoni, is-saħħa u l-ħarsien soċjali. Jirriżulta li fl-istess ħin li jrid li jkun hemm dan it-tnaqqis fl-infiq, l-istess Ministeru tal-Finanzi u l-entitajiet li jaqgħu taħtu waħidhom fuq meta 4 snin mill-2008 u l-2011 nefqu kważi 600,000 euro fi kliet u festini. Terza din in-nefqa kollha fi kliet u festini jiġifieri mal-160,000 euro saret mis-Segretarjat tal-Ministru Tonio Fenek innifsu. Entitajiet oħra li jaqgħu taħt il-Ministeru tal-Finanzi u li wkoll bejn l-2008 u l-2011 għamlu spejjeż kbar fuq il-kliet u festini huma l-Borza ta' Malta, l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, il-Malta Enterprise u l-Mimkol. Bejnietom dawn l-4 entitajiet nefqu mal-250,000 euro fuq il-kliet u festini.